Il-Gvern se jkun qed jiftaħ l-iskejjel konformi mal-protokolli u l-miżuri fissati u maqbula mal-Awtorità tas-Saħħa Pubblika. L-istudenti huma mistennija li jibdew deħlin fl-iskejjel mill-4-7 ta' Ottubru, filwaqt li kif kien diġà tħabbar l-edukaturi se jidħlu fl-iskejjel minn nhar it-tnejn 28 ta' Settembru. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni spjega kif ġie deċiż li tfal u l-istudenti tal-iskejjel tal-istat tal-età obbligatorja, jiġifieri mill-ewwel sena fil-primarja, ma jibdewx l-ewwel ġurnata tal-iskola kollha fl-istess jum fit-30 ta' Settembru, iżda minflok idħul lura fl-iskejjel jitqassam fuq medda ta' jiem differenti skont is-sena tagħhom fuq perjodu ta' mhux iktar minn ġimgħa b'effett mis-7 ta' Ottubru. B'hekk sal-14 ta' Ottubru tfal kollha jkunu daħlu lura l-iskola. Ġie spjegat li l-ewwel ġurnata tat-tendenza l-istudenti se tkun differenti skont is-sena tagħhom. Il-ġenituri u kustodji bdew jirċievu informazzjoni dettaljata mill-jum tal-ġimgħa stess mill-iskejjel tagħhom. Il-Gvern qal il-ġenituri u l-kustodji se jingħataw l-għażla jekk jibgħatux l-itfal tagħhom l-iskola jew le, u kull m'għandhom jagħmlu hu li jinformaw lill-iskola bid-deċiżjoni tagħhom. Intqal li matul is-sena skolastika se jkunu qed jiġu provduti lezzjonijiet prerekordjati fuq l-internet mingħajr ħlas. L-iskejjel tal-Knisja se jagħmlu l-istess bħal tal-Gvern u filwaqt li l-edukaturi se jidħlu kif stabbilit oriġinarjament mill-iskola rispettiva, l-istudenti se jidħlu fuq medda ta' ġimgħa bejn is-7 u l-14 ta' Ottubru. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici saħaq li l-linji gwida l-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel maħruġa mill-Awtorità tas-Saħħa Pubblika wara konsultazzjoni bejn il-Gvern u l-imsieħba fis-settur jgħidu b'mod ċar li hu meħtieġ li l-iskejjel jerġgħu jiftħu għas-sena skolastika. Qabbadna risk assessors indipendenti li qegħdin fir-reġistru tal-OHSA biex jiġu f'kull skola jduru iktar minn 100 skola li għandna aħna tal-Gvern sabiex jiċċekkjaw kull ħaġa li għamilna biex jassiguraw illi dak li qalulna biex nagħmlu il-health authorities aħna fil-fatt għamilnieh. Il-Gvern fakkar li fi żmien li għadda ttieħdu dawk il-miżuri kollha li kienu preskritti mill-linji gwida fl-iskejjel kollha. Intant brabta mal-fatt li se jkun hemm numru ta' jiem sakemm it-tfal kollha jidħlu fl-iskejjel għal perjodu ta' bejn it-30 ta' Settembru u 13 ta' Ottubru, il-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi se tkun qed testendi s-servizz tagħha li tilqa' tfal għal ħinijiet bejn is-7 ta' filgħodu u s-satejn u nofs ta' wara nofsinhar fiċ-ċentri tagħha mingħajr ħlas. Fl-istess waqt kif diġà tħabbar b'effett mit-30 ta' Settembru, il-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi se tkun qed tibda toffri wkoll is-servizz ta' Club 3 to 16 mis-satejn u nofs ta' wara nofsinhar sa' 6 ta' filgħaxija fiċ-ċentri tagħha.